Marki tar-roti li kienu jagħtu triq għall-għalqa li fiha nstabet il-karozza, tifrik u partijiet mill-ġisem tal-vittma. Hija din ix-xena li sab qudiemu l-ispettur Kern Zara fil-bidnija nhar is-16 ta' Ottubru tal-2017, il-jum li fih seħħ l-omiċidju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fil-41 jum ta' ġuri. Tela fuq il-pedana tax-xhieda wieħed mill-investigaturi ewlenin li spjega li l-pulizija kienu tkellmu ma' numru ta' persuni li jqogħdu fil-madwar u ltaqgħu ma' Franz Sant li sema l-ewwel l-isplużjoni. Fejn ra lil Daphne Caruana Galizia tolli idea f'paniku. Mbagħad seħħet it-tieni esplużjoni li kienet dik fatali u li waslet biex il-karozza tinbidel f'ballun tan-nar. Spjega li l-għada fi 17 ta' Ottubru huma kienu ntaqgħu ma' Matthew Caruana Galizia u kienu marru wkoll fir-residenza tagħhom fejn elevaw laptop antik u anki pendrive. Jumejn wara l-omiċidju mbagħad waslu l-FBI u anke l-Europol u mill-investigazzjonijiet ġie identifikati li l-bomba kienet taħt is-sit tas-sewwieq u li din ġiet attivata permezz ta' SIM card li tpoġġiet fil-karozza fis-sija neqsin 20 ta' filgħodu tas-16 ta' Ottubru. Instabu wkoll kled burner phones li nxtraw f'Mejju tal-istess sena u li bdew jintużaw f'Awwissu u li jintużaw l-aħħar fis-16 ta' Ottubru. Wieħed minn dawn il-burner phones instab fil-baħar fil-waqt li l-oħra nstabu fit-tinda tal-patata fil-Marsa. Kien Zara spjega wkoll li minn investigazzjonijiet oħra rnexxilhom joħorġu mandat ta' arrest għal George u Alfred De Giorgio u anka Vince Muscat fejn kien ikkonfermati li s-sigarett li intrema fil-bidnija kellu DNA ta' Muscat li inizjalment ma rridx jagħti sample ta' DNA. Kien Zara spjega li l-aħwa De Giorgio u l-koħħu kienu 3 persuni magħrufin mill-pulizija e kif kienu ring leaders tal-aktar ċiklu kriminali f'pajjiżna dak iż-żmien. Madankollu ma setgħux isibu mottiv wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, tantu hekk li l-pulizija bdew isaqsu minn bagħthom u min ħallasom. Meta mbagħad ġew arrestati u bdew iċemplu lil ħuhom Mario De Giorgio isaqsuh jekk iltaqax ma' dak preferenza għal Melvin Teuma. Bil-middleman eventwalment jibda jmur għand Mario De Giorgio biex jitkellem ma' George u Alfred De Giorgio. Mit-telefonati riżulta li Teuma kienet jagħti xi €100 fil-ġimgħa lill-aħwa De Giorgio u l-koħħu. Iżda dan tal-aħħar beda jistaqsi minn fejn ġejjin il-flus u għalhekk waqaf itih il-flus. Ir-riżulta wkoll li kienet ħalset il-bejt tal-partner ta' George De Giorgio li kienet tiswa madwar €15,000. Kien Zara spjega wkoll li tieħdet deċiżjoni biex ma jiġix arrestat Melvin Teuma mal-ewwel u għalhekk issoktat investigazzjoni dwar lottu klandestin li kien imdaħħal fih Teuma. Fil-fatt Melvin Teuma kien arrestat brabta ma' ħasil tal-flus u mhux brabta mal-omiċidju. Intant qabel ix-xhieda ta' Kien Zara xed ukoll l-ispettur Sean Farrugia li jaħdem fit-taqsima tar-reati finanzjarji ta' pajjiżna u kien intalab jaħdem fuq kwerela mibgħuta mill-familja Caruana Galizia dwar dikjarazzjonijiet li saru mill-qorti u li skont din il-familja. Mix-xhieda kien hemm indikazzjoni li kien hemm xi informazzjoni li ngħatat lil Jurgen Felek minn Keith Kembri e kif dawn kienu qrib ferm ta' xulxin. L-ispettur Friġġieri spjega li hu qatt ma kien investiga lil Jurgen Felek iżda dakinhar li kien ġie arrestat kien intalab biex jibqa' wara l-ħin għax kien hemm suspett li se jinfetħu aktar investigazzjonijiet li kellhom x'jaqsmu mat-taqsima finanzjarja. L-ispettur tkellem ukoll dwar ir-riċevuta missjuba fl-ewwel pjan tat-torri ta' Porto Maso u fil-waqt li ma semmix l-irċevuta ta' xixini, x-xut indika li ma waħda mill-irċevuti MCD. Il-każ issa se jkompli jinstema' it-3 filgħodu quddiem l-imħallef Edwina Grima.